Il-Ministeru tal-Intern Taljan ħabbar li pajjiżna huwa wieħed minn grupp ta' pajjiżi li offrew li jaċċettaw uħud minn grupp ta' immigranti abbord l-Ocean Viking. Il-bastiment li għandu 213 l-immigrant abbord u operat mill-laqda mhux governattiva SOS Mediterranea u ddaħħal f'Messina l-Italja. Minn hawn dawn l-immigranti mistennija jitqasmu bejn Malta, l-Italja, il-Ġermanja u Franza. Minkejja dan s'issa l-Gvern Malti għadu fommu siket u ma taleb da stqarrija dwar dan. Mhux magħruf għalhekk kemm minn dawn il-213 l-immigrant se jiddaħħlu f'Malta. L-aħbar issegwi dik tal-Sibt li l-Forzi Armati ta' Malta salvaw żewġ immigranti fuq bażi medika minn fuq l-istess bastiment. Fost dawn mara li tinsab fi stadju avvanzat ta' tqala u mistennija jkollha tewmin kif ukoll raġel qed isofri minn feriti ta' tiri ta' arma tan-nar li sofra meta sparaw fuqu fil-Libja. Il-ġimgħa li għadda f'pajjiżna ddaħħal grupp ieħor ta' immigranti li kien jikkonsisti f'madwar 80 persuna li kienu ġew salvati l barra mill-Libja. Dan wara li l-organizzazzjoni umanitarja Alarm Phone qalet li rċiviet notifikazzjoni li kien hemm dgħajsa li għandha bżonn għajnuna. Fost l-oħrajn fuq id-dgħajsa kien hemm 13-il mara u tfal. Bil-wasla tal-immigranti tal-ġimgħa filgħodu f'pajjiżna issa ddaħħlu aktar minn 2200 immigrant mill-bidu ta' din is-sena l-hawn.